sajr kont iktar mitfuq fuq futbol, ma konx daqsi jekk kifimna meta kont sajr, un bat ma talaq dawk 17 sena, 16, 17, kom dejt ġim, normali. Un bat jena għand fajt fuq kont mur il-ġim u jekk u mifimni namel 5 xhur rajt, un bat kont namel sena jew sena u nofs ħażin. Fimt kont batna vizzju okra, il-vizzju ta' droga. U kien jitfani mit-sena l-ura. Nitla tarġa u ninżel 10. U dik kienet tritani wis eli li jien minn dejjem kont nħobbu l-sports. Dik xi ġofija kont nħossa l-sports. Dik il-ħaġa nitla tarġa u ninżel 10 u nara l-ħadd ieħor imbagħad baqgħet dej u jiena weħilt. Inħoss xi ħaġa ġofija li hemm dik innaqa potenzjal, fimta li jekk nitfamuħni hemm ħanasal, fimta ma dik il-ħaġa nara l-ħadd ieħor jasal u jiena wisq kienet toħloq l-rabja. Klier, un bat il-tqajt man jess jow ma komunita mal-Karitas jene jowna ħafna nħobbu mil-ġifiri tieni familja jena ġi familja uħra għandija part il-familja ti għandi jawnek u għandi jemmek mil-pija ħbib għawnek u jemmek mil-pija l-għandni namela maħbib xejjel kot mart l-ewel darba jemmek niftaħar u l-għawni ma l-ewel għaxin kont ġa provajt komunitajiet uħra kemm mort sessions biss, fimt, mal-kara ta' swiss mal-ewwel, ġobitni ħu mal-ewwel. Dħalt għamilt program ta' rehabilitazzjoni u warrajt għal nixxejta. Nifimni li jerem ħafna affarijiet. L-sport hija wieħed mill-iktar jien eżempju malli kont l-ewwel ħaġa li ġibtu qudiem għajna hija apart it-tfal, apart il-familja, l-sport huwa importanti daqs il-familja jien għalija. Li dik il-ħaġa rajta xi hija ġiet ta' kontra l-isport tajjeb, l-isport tmur il qudiem fin fiżikament u jtitfak lura. Dik il-ħaġa kien tiddejjaqni. Boxing jgħin il-kolħad bazikament, għaxieġun n-nis jikomin rridu bħala fitness, jikomin rridu jonsu naħamil weight, jgħek, imma mbagħad għaw minn jiġi biex jidħol competitions u koll. Ġifieri nitrenjaw għandek l-ewwel treċċur ġib il-basics u hekk, mbagħad hopefully fort mant jgħek nibdew looking forward għall-ewwel ġdieda. Il-qalb. Għal-ġorring tit il-qalb, għax il-qalb ma tistax titrenjaħħa. Dak li jkun ġifieri mhix easy. Steve kien beda ġilġem tiegħi ma' trainer ieħor, m'għandu naqa' background ta' kickboxing kien, ma kienx ilu laqqas. U mbagħad għamel l-switch u beda jitrenja miegħi, daħħaltu l-ewwel fight kien rebaħa, niftakar, u mbagħad għamel xi żmien wieqaf wara hemmhekk. U mbagħad raġa beda jippikja u bdejna nitrenjaw jiena u fi żmien il-COVID kif qabdet. Bdejna nitrenjaw kull-jum, niltaqgħu kull-jum, weight, boxing, bdejna nagħmlu kollox. Steve tip ta' persuna, jidħollok l-ewwel bniedem il-ġim u joħroġlok l-aħħar wieħed. It-training jieħdu dejjem bis-serjetà. Nbidel ħafna Steve, kellu passat naqa diffiċli, imma l-inerċju li jeleba dik il-biċċa u issa jgħilu għaddej tajjeb ħafna. Nitrenja tlieta? Naqqas taqbad li ħabtu. Nitrenja darbtej kull-jum ta', mhux kull-jum ifhimni. Jiġu erba' tim fil-ġimgħa nitrenja darbtej għal komplement darba u noħodu kull-ġurnata rest. Imma skont eżempju sa il-ġimgħa stess, trenjajt fil-għodu, trenjajt wara nofsinhar u flaxija suppost kellna logħba relax, suppost mort u ma kienx relax, jiġifieri ġejt tisni għamil tliet darbiet fil. Skont ma taqbadlix kopja. Anzjetà kbira klier. U fer kbir u wara ġifieri l-erbaħt anke kum erbaħx ta' fimni kot erbaħt fra ħekta. Ma dak il-feeling wiz naħseb jena sibtu ġġett li hija qejtini feeling hekk qawwi fimt minn flok id-droga. Jena anka dik il-ħaġa dik li niġġielet fimt it-trill tagħha l-biċċa hija wiz naħseb telep dik il-biċċa ta' droga għalija. Allora bekk forsi pajzja u abda l-sport.
ma jattawx, album clear, jena fimni, jena nikkellem ħafna nies. Hemm ħafna jibgħatu li lili kif ħanagħmel l-għamel ta' inti nista' nagħmilha jiena la hekk hekk. Ma jqgħodx jaħseb għaklier għax hawn ħafna min jixtieq u bħalissa l-sport se jisu ħażvolt għall-quddiem ġimgħiet jinfetu kemm alla ħalaq qiegħed. Ma jqgħodx jaħseb jaqbad u jmur clear. Jaqbad u jmur mhux jaħseb. Hemm ħafna jibgħatu wara xahar jerġgħu jibgħatuli, ġifieri għadhom ma bdewx. Wara xahar jerġgħu jibgħatuli, fimta? Jaqbad u jmur ieħor jiddeċiedi. Il-studjaj tal-gym instructor, ejja. U issa step jħora l-personal trainer. Nifimni għal sa' ta' dej bl-studio, stress, u ma tanċa xbitni, imma ekbar ma jkun l-stress, ekbar jkun il-sodisfazzjon, dik il-verita.